Il-Maltija Lana Bowden, ta' 36 sena bi 3 tfal, ir-rebbieħa tal-kompetizzjoni ta' sbuħija Mrs. European Nations Global 2024. L-edizzjoni ta' din is-sena tal-kompetizzjoni għal nisa miż-żewġin ta' bejn is-27 u l-44 sena tellet fil-Greċja fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Din kienet l-ewwel darba li Malta rnexxielha tasal sawn fil-kompetizzjoni, anke jekk fl-aħħar xhur rebħet it-titlu ta' Mrs. Globe Classic 2024 għal nisa miż-żewġin tal-fuq minn 45 sena permezz ta' Hanel Vanwick. Din il-kompetizzjoni Ewropea sservi wkoll bħala preliminari għal Mrs. Globe World Final li se ssir fiċ-Ċina u ilha tiġi organizzata għal 27 sena. Hawn Bowden issa trid tiffaċċja l-kompetizzjoni globali ma' madwar 80 kontestanta minn pajjiżi minn madwar id-dinja kollha. Wara li ġimgħa ilu intervistajna lil Lana qabel il-parteċipazzjoni tagħha, erġajna ltqajna magħha u issa tlabnija tispjega din l-esperjenza ta' suċċess. U speċjalment meta żammejt il-bandira ta' Malta ġo qalbi ħassejt xi ħaġa vera li qas nista' nispjega. Bowden li għandha esperjenza twila fil-modellar qalet lil One li din kienet waħda mill-isbaħ esperjenzi ta' ħajjitha. Spjegat kif immotivat ruħha li taħdem iżjed bl-idea li turi dak kollu li Malta tista' toffri lil pajjiżi ferm akbar. Nirringrazzja minn ġi sapportjani hemmhekk ġewwa l-Greċja, lill partner tiegħi, xi ħbieb tagħna wkoll għax is-sala il-verament faqawa jkolli ngħid. Ovvjament issa għandi daqsxejn responsabilità akbar u daqsxejn aktar stress, ovvjament għax mhux qed nirrappreżenta lil Malta biss, imma qed nirrappreżenta lill-Ewropa kollha għalija. Nispera li ovvjament inġib unur issa d-darba wkoll.